Ma' 600 delegat se jkun f'pajjiżna f'Ottubru li ġej għal Forum tal-Mediterran li se jindirizza diversi fenomeni li bħalissa qed jaħkmu r-reġjun. Il-preżenza ta' pajjiżna fl-Ewropa tul l-ewwel 6 xhur tal-2017 se tgħin biex Malta tistabbilixxi ruħha bħala medjatur Mediterranju u sit fejn bosta jiltaqgħu biex jindirizzaw l-isfidi kbar li bħalissa qed jaffaċċja r-reġjun tal-Mediterran. Dan kollha se jkunu diskussi fil-forum li se jsir bejn it-23 u s-26 Ottubru f'Dar il-Mediterran għal konferenzi. Din hija tielet edizzjoni ta' dan il-forum li torganizza l-Fondazzjoni Euro-Mediterranja Anna Lindh bilan li l-pajjiżi Mediterrani jispiraw ruhom u jgħalmu lil xulxin dwar dak kollu li qed jiġri fil-madwar. Bekk permezz tal-forum li se jsir f'Malta tinħoloq pjattaforma komunikattiva bejn id-diversi pajjiżi. Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin George Vella spjega kif ix-xenofobija, r-razziżmu u l-kriżi tar-refuġjati huma fost il-fenomeni li qed jaffaċċja l-Mediterran dan l-aħħar u li hemm bżonn ta' azzjoni unanima dwarhom. Fl-istess ħin Malta kapaċi tieħu l-fama bħala sit ideali għal dak li huwa networking bejn entitajiet ta' kulturi differenti minħabba l-qagħda strateġika tagħha. Vella temm jgħid li huwa importanti iktar minn qatt qabel li jkun hemm dialogu interkulturali b'saħħtu f'dawn it-tip tal-laqat fid-dawn tal-isfidi xejn faċli li l-Mediterran qed jaffaċċja minħabba l-konflitti f'pajjiżi fil-viċin. Tenna li l-pajjiżi Mediterrani jridu juru valuri ta' rispett u tolleranza biex l-isfidi tal-immigrazzjoni u x-xenofobija jinelbu.